Insellmilkom. Il-miliet huwa żmien ta' għaqda fil-familji u l-komunitajiet tagħna. Dan huwa żmien ta' opportunità biex insaħħu mill-ġdid l-impenn tagħna favur l-għaqda u l-paċi. Biex il-familji tagħna u l-komunità fejn ngħixu igawdu minn sens ta' paċi dejjema, jeħtieġ li l-paċi tibda minn ġo fina. Paċi dejjema tfisser li mhux biss nassiguraw li ma jkunx hemm vjolenza u ħsara l-proxmu tagħna, iżda li b'mod pożittiv u proattiv noħolqu opportunitajiet biex nitkellmu bejnietna. Naħdmu biex nibnu relazzjonijiet b'saħħithom ma' xulxin, insaħħu l-parteċipazzjoni demokratika fostna u niżviluppaw kultura ta' rispett lejn xulxin. Ir-rispett irid ikun dak kollu li ngħidu f'kull azzjoni u f'kull deċiżjoni li nieħdu. Biex dan kollu jirnexxilna wettquh jeħtieġ li narfu li d-drittijiet tal-bniedem qegħdin hemm għal kulħadd. Id-drittijiet tal-bniedem jassiguraw dinjità, sens morali u etiku fil-ħajja tagħna, kemm individwalment kif ukoll moħrajn. Matul dawn iċ-ċelebrazzjonijiet tal-miliet u l-festi tal-ewwel tas-sena għandna nieħdu l-opportunità biex insaħħu r-rieda tagħna biex naħdmu flimkien ħalli nagħtu l-aqwa eżempju lil uliedna. Aħna l-adulti, aħna l-ġenituri għandna dmir sagrosant li nagħtu l-aqwa mudell ta' mġieba lil uliedna u liż-żagħżagħ tagħna. Kif jgħid il-Malti, il-kelma tqanqal, iżda l-eżempju jkaxkar. Għaldaqstant huwa kruċjali li aħna naġixxu dejjem bl-aktar mod responsabbli, speċjalment fil-preżenza ta' tfal u żgħażagħ tagħna. Il-formazzjoni tagħhom hija dmir tagħna u nkunu qed noqsuhom bil-kbir jekk ma narfux nerfgħu din ir-responsabbiltà. Jeħtieġ li naħdmu bla qiegħda biex dan id-dmir inwettquh biex nassiguraw li l-valuri tar-rispett, tal-għaqda u tal-paċi jigwidaw ħajjitna u ħajjet uliedna, kemm fid-djarna, fl-iskejjel tagħna, fil-postijiet tax-xogħol, fil-komunitajiet fejn ngħixu u f'pajjiżna. Il-familja hija l-ewwel skola fejn uliedna għandhom jiġu mrawma fl-għarfien tad-dinjità li tixirqilhom u d-dinjità li għandha tingħata l ħadd ieħor. Jekk irrawmu dawn il-valuri f'uliedna, inkunu qed nagħtuhom is-saħħa li jiffaċċjaw u jelbu l-isfidi f'ħajjithom għax ikollhom il-kapaċità li jaħdmu għat-titjib tas-soċjetà li jgħixu fiha f'kull żmien. Jeħtieġ ukoll li bħala poplu nifhmu li r-responsabbiltà lejn ulied dan il-pajjiż ma taqafx biss ma' wliedna, iżda jeħtieġ li nifhmu narfu li għandna responsabbiltà lejn tfal u żgħażagħ li qed jgħixu f'ċirkostanzi partikulari li jistgħu jagħmluhom aktar sensittivi u vulnerabbli quddiem l-isfidi tal-ħajja. Għalhekk l-eżempju tagħna l-adulti irid imur lil hinn minn dak li jiġri f'darna u fl-immedjat tagħna. F'pajjiżna rridu nammettu li għad għandna xi preġudizzji dwar sitwazzjonijiet ta' familji li wħud minnha ma nqisuhomx bħala familji tradizzjonali. Niltaqa' ma' tfal u żgħażagħ li jiftu qalbhom miegħi u jgħiduli li ma jagħtawx ir-rispett u d-dinjità li jxirqilhom. Anzi, wħud minnhom jgħiduli li jiġu bulid, imwarbin u sansitra esklużi, kemm fl-iskola kif ukoll fil-komunità fejn jgħixu. Ikellmuni dwar dan tfal u żgħażagħ ġejjin minn familji b'ġenitur wieħed, familji b'ġenituri tal-istess ġeneru, familji adottivi, familji li qed jiffosterjaw, familji li qed jaslu f'pajjiżna biex jfittxu l-kenn, familji ta' priġunieri, familji fejn hemm problemi ta' saħħa mentali u tfal u żgħażagħ li huma bla ġenituri u li jgħixu f'istituzzjonijiet. Huwa dmir tagħna lkoll li nassiguraw li dawn it-tfal u żgħażagħ jingħataw l-istess rispett u mħabba li nistennew li jingħataw lil uliedna għax dawn huma uliedna wkoll parti integrali mis-soċjetà Maltija. Jalla din is-sena li ġejja dan is-sentiment ta' rispett, ta' mħabba, ta' għaqda u paċi jirrenja fostna għal kull wieħed waħda minnha. Din hija r-responsabbiltà morali ta' kulħadd. Sa dan it-tant ninsabu lesti bħala pajjiż għall-avveniment mill-aktar storiku u ta' importanza fejn Malta se tmexxi il-Kunsill tal-Unjoni Ewropea. Il-Presidenza Maltija tal-Kunsill tal-Unjoni Ewropea m'għandix titqis bħala responsabbiltà tal-awtoritajiet biss, iżda tagħna flimkien. Inħeġġiġkom biex kull wieħed waħda minna bħala nazzjon wieħed nuru lil popli tal-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea u lid-dinja li aħna poplu li huwa impenjat f'ħidma l-paċi bejn il-popli. Inħeġġiġkom biex kull wieħed waħda minna nuru li aħna inħadnu bis-serjetà il-valuri tal-għaqda, tal-ħbiberija u tal-rispett.
ejjew ninaqdu flimkien biex nagħmlu dan il-pajjiż aħjar fejn id-dialogu jieħu post id-diviżjoni, fejn il-ħbiberija hija aqwa mill-mibeda u fejn ir-rispett u l-paċi jirbħu fuq kull konflitt. Irrid iwieq lill-poplu Malti Wawċi li sa fejn tippermettilu l-Kostituzzjoni ta' pajjiżna jinser inkompli nitkellem biex kwalinkwe diviżjoni li terfa' rasa f'dan il-pajjiż niġġildula u nelbuha flimkien biex bekk dejjem nibqgħu poplu wieħed maqut ban wieħed li nibnu pajjiż aħjar għal uliedna. F'ismi u f'isem il-familja tiegħi nixtieqilkom u lil maħbubin tagħkom milli tieni u sena ġdida mimlija rispett, paċi u ġid.